Il-preżentazzjoni tal-ewwel qari tal-abbozz ta' liġi dwar l-identità tal-ġeneru intlaqat b'mod pożittiv minn persuni transessuali u intersex. Tkellmet dwar dan Celine Paris meta ħadet sehem fil-breakfast show fuq One. Kelli ħbib tiegħi jiena nitkellem magħhom ukoll transgender, ġifieri u kollha b'entużjażmu kbir. Nistgħu nista' ngħid li nibda niċċelebra żewġ birthdays kif nieħu l-ID card għax totalment differenti. Il-liġi proposta se tneħħi kull obbligu mediku biex wieħed ikun jista' jbiddel il-ġeneru fuq dokumenti uffiċjali. Dan għaliex wara bidla fiċ-ċertifikat ta' twelid, kull dokument uffiċjali ieħor ikun konformi mal-identità tal-ġeneru. Se nispjegat kif din tagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' kuljum ta' persuni trans. Għan-nies mija xejn. Fim ta' xin-nies mdorrijin għandhom l-ID card ħossuhom bl-istess li twildu. Il-fatt li għandek ID card li ma tirrappreżentakx, fim tiġifieri nagħti ID card jiena. Kważi ġieli jkun hemm fejn kolli bżonn ID card nibda ngħid ngħidlhom li mhux qiegħda fuq għax nistħi. Hija spjegat kif dan l-ostaklu ma tesperjenzax ibiss. Il-maġġor parti tat-trans li nafina huma kollha jibżaw biex fejn jidħol xogħol, kollha jgħidulek għax ħadd ma ħajħaddimna għax ħammur jiena qudiemu bħala tfajla u mbagħad meta ħajara l-ID card ħajara li jiena raġel u rid noqgħod ngħid il-ħajja tiegħi u għandna dik l-istigma li għax trans forsi wkoll hemm dik il-perċezzjoni mela għax trans forsi għandek ċertu way of living, ġifieri għandek ħafna affarijiet kontrik. Gabi Kalleja, koordinatur tal-MGRM, sostniet li din il-liġi se tkompli tpoġġi lil pajjiżna meta quddiem fejn jidħol il-ħarsien ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Jeżistu pajjiżi li għandhom linji gwida jgħidu li jmexxu il-prattiċi mediċi fil-pajjiż, imma ftit hemm pajjiżi li jistabbilixxu daw il-prinċipji fil-liġi.